Is-sena li għaddiet 35,000 persuna użaw is-servizzi tal-occupational therapy fl-isptarijiet pubbliċi. Iżda f'pajjiżna hawn biss 93 occupational therapist kwalifikat. It-terapisti jaħdmu ma' firxa wiesa ta' pazjenti fosthom tfal b'ċertu kundizzjonijiet, pazjenti li tkun tagħhom puplesija, oħrajn bi problemi fl-għadam u feriti fl-id. Pazjenti oħra huma dawk li jkollhom kanċer, ksur, artrite, amputazzjoni u anzjani. Żorna l-Isptar San Vincenzo ltqajna ma' Margaret Locano li sabet għajnuna kbira mill-occupational therapists. Jien minn dejjem kont nixtieq nkun indipendenti, però ma stajtx. Imma mbagħad intqajt mal-OT u għaddi tista' tuża affarijiet. Użajthom u bdejt nieħaseb waħdi kont kapaċi bħadd ieħor. Biex wieħed isir occupational therapist irid jagħmel kors ta' 4 snin BSc Honours fl-Università. Kors li jiftaħ kull sena. Tkellimna mal-assistenta prinċipali tal-Occupational Therapists f'San Vincenzo de Paul, Sherin Kutajjar, li qalet li l-istudenti li ser jigradwaw din is-sena toddhom fuq id waħda. Din il-klassi li se tiggradwa din is-sena hija pjuttost xejkna xkull manna 3 studenti, però il-grupp ta' qabilhom kienu 15 u l-grupp ta' warahom jekk il-bamin irid hemm 20 student fih. Nies li jiċċaqalqu minn dipartiment għal ieħor u nies li jmorru jaħdmu mas-settur privat iwasslu biex id-domanda għal aktar terapisti tkompli tiżdied. Minn barra servizzi fl-isptarijiet it-terapisti jagħmlu żjarat fid-djar tal-pazjenti. Sean Abela, terapista żagħżugħ, tkellem dwar l-importanza ta' enerġija ġdida. Ikonna limitazzjoni bl-ammont ta' kemm edina, allura forsi ma tistax tagħmel dawk il-proġetti li kont tixtieq. Ovvjament iktar ma jeklu nies b'enerġija ġdida iktar pożittività, iktar nistgħu naslu għall-lan tagħna kemm jista' jkun ikunu fil-ġin il-komunità. Ix-xogħol siewi tat-terapisti joħroġ ċar minn fomm il-pazjenti. Nirringrazzjahom ħafna għax bħalma jgħinu li jgħinu ħadd ieħor.